Fis-6 ta' Jannar 2012, dak iż-żmien l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħareġ stqarrija permezz tad-Dipartiment tal-Informazzjoni li fiha elenka il-Kabinett x'ser iħallas lura minn dak illi kien ħa. U sal-aħħar tal-leġislatura dak kollu li kellu jitħallas lura skont dik l-istqarrija tas-6 ta' Jannar 2012 tħallas kollu. U dan mhux qed ngħidu, dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat stess. Joseph Muscat ftit jiem wara l-elezzjoni, ftit jiem allura wara li sar Prim Ministru, kien fil-programm Disset u Reno Buġeja saqsieħu qallu dak li kellu jitħallas lura tħallas, u l-Prim Ministru Joseph Muscat konferma lil Reno Buġeja li iva infurmaħ is-segretarju permanenti tiegħu li dak kollu li kellu jitħallas fil-fatt ħallas lura. Tlabt biex narek kemm xi pendenzi u dawk il-pendenzi fil-fatt intqalli li mill-segretarju permanenti prinċipali li tħallsu kollha. Ġifieri risposti li kienu jagħtaw dak iż-żmien kienu korretti. Ma nafx risposti kienu qed risposti kienu li ġiet irritornata kollha. Iva.